F'intervista permezz ta' kollegament telefoniku fuq One Radio, il-Prim Ministru Robert Abela saħaq li d-deċiżjonijiet li ħadna flimkien issa qed jissarfu fiduċja mill-familji u n-negozji. Il-Prim Ministru spjega kif dawn l-aħħar xhur il-kol ħdimna bi pjan u l-poplu sab gvern attiv u preżenti miegħu. Il-ħadd filgħodu l-Prim Ministru esprima s-sodisfazzjon tiegħu li pajjiżna din il-ġimgħa reġa' għamel pass eqreb lejn in-normalità. Hawnhekk għal kif fil-jiem li għaddew kellmu bosta sidien ta' ristoranti u li ddeskrivew din il-ġimgħa bħala waħda tajba n-negozju tagħhom, inkluż negozjanti għawċin. Aħna ħadna f'daw l-aħħar xhur forsi l-iktar deċiżjonijiet f'mument qiebes, l-iktar deċiżjonijiet ibsin li qatt probabbilment se jkollna ħtieġa li nieħdu. Imma x'kellna l-kuraġġ li noħduhom f'mumenti diffiċli, illum il-kuraġġ fit-teħid ta' dawk id-deċiżjonijiet qed jissarraf f'fiduċja u f'ottimizmu b'konsegwenza wkoll tal-pjan illi ħdimna bih. Dr. Abela qal li Malta kellha viżjoni fejn tmur u minħabba hekk qed naraw issa r-riżultati pożittivi. Fuq is-settur tat-turiżmu l-Prim Ministru Robert Abela qal li kien kruċjali li dan jingħata attenzjoni sabiex jirkupra mill-pandemija u tenna l-ħidma tal-Gvern Malti f'dan il-qasam. Ma nqas li hawnhekk il-Prim Ministru jinnota kif Malta qiegħda fl-aqwa post tal-programm ta' vaċċinazzjoni fid-dinja dan anke proprju jum qabel ma Malta tiftaħ it-tilqim għall-popolazzjoni kollha minn 16-il sena l fuq. Innota iżda li pajjiżna mhux f'kompetizzjoni ma' pajjiżi oħra u għal il-koll iridu niġbdu ħabel wieħed. Mhux biss kruċjali li jirkupra pajjiżna, imma daqstant ieħor huwa kruċjali li dawk il-pajjiżi li tradizzjonalment magħhom ikollna ħafna turiżmu, importanti daqstant ieħor illi jirkupraw ukoll. Jiġifieri il-tellieq aktar mill-ġlieda t-tellieq ewlenija tibqa' kontra l-pandemija nnifisha aktar milli kontra pajjiżi oħrajn, imma jfakter li jekk kienx kburi illi statistikament qegħdin l-aqwa, da żgur li hija xi ħaġa illi tagħmel gburi. Fl-intervista l-Prim Ministru qal li l-Maltin wawċin qed jafdaw jħossuhom siguri f'kull sens, fosthom anke mill-lat ta' saħħa. Fuq kollox iżda, forsi l-ikbar sodisfazzjon huwa li tara lil Maltin li jħossuhom siguri f'pajjiżhom. Maltin u l-Awċin li jħossu dan is-sens ta' sigurtà minn aspett ta' saħħa, mid-diversi aspetti l-oħrajn li tħossok inti meta qiegħed f'pajjiżek li qiegħed sigur. Hawnhekk il-mexxej Laburista rrefera wkoll għar-rapport tal-Kummissjoni Ewropea li bassar kif l-ekonomija Maltija se tkun qed tikber iktar mill-medja Ewropea u darba u nofs aktar minn dak prefiss mill-esperti tal-Kummissjoni Ewropea 6 xhur ieħor. Innota kif l-istess ħin li għandek gvern għaddej b'ħidma favur saħħet il-poplu, għandek oppożizzjoni li qed tifraħ bid-deni bħal meta għal darbtejn ferħet għaliex Malta ma kinitx inkluża fil-lista l-ħadra tar-Renju Unit. Il-Prim Ministru Robert Abela ringrazzja lil poplu kollu li f'dawn iż-żminijiet kien lest li jagħmel is-sagrifiċċji meħtieġa.